Nhar il-Ħadd li ġej il-Partit Nazzjonalista se jorganizza maratona ġbir ta' fondi fid-Dar Ċentrali. Maratona bit-tema ninaqdu niġġeddu u nirnexxu bl-iskop li tkompli tissaħħaħ il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista. Dwar l-importanza ta' din l-inizjattiva ġbir ta' fondi tkellimna mal-Viċi Kap għall-Affarijiet tal-Parlament David Aġus. Importanti li l-pubbliku jifhem li biex il-politika tal-Partit Nazzjonalista tasal għand in-nies irid ikollna il-fondi neċessarji biex inkunu nistgħu nlaħqu mal-propaganda qawwija tal-Partit Laburista. Ovvjament il-korruzzjoni ġiblek il-flus. Il-flus jista' jmorru għand nies li aħna nistgħu nimmaġinaw għand min marru u għand min qed imorru. Aħna m'għandniex flus korrotti, aħna għandna il-flus tal-poplu Malti u għawċi. Min-naħa tiegħu il-Viċi Kap għall-ħidma fil-Partit Robert Arrigo saħaq fuq l-importanza tal-fondi ħalli jsir investiment f'apparat ġdid u modern sabiex il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista ikompli jasal għand in-nies bl-aħjar mod possibbli. U rridu nippreparaw ukoll għall-elezzjoni li ġejja. Rridu nagħmlu fond tal-elezzjoni li ġejja għaliex again, biex tikkompeti mal-Labour Party, trid ħafna flus. U allura aħna qegħdin hawnhekk il-ħadd li ġej, di suppost saret f'Settembru, allura bidlet ftit kemm, u jalla għal darb'oħra mbagħad ħanirnexxu wkoll. L-appell huwa sabiex kulħadd ikun ġenerus u jipparteċipa bisħieħ hekk kif bluż u għaqli ta' donazzjonijiet se jkompli jsir investiment fil-midja tal-Partit Nazzjonalista biex jitwassal l-aqwa servizz u servizz modern lil min isegwina. L-appell tiegħi huwa biex il-poplu Malti wawċi hemm barra jagħti vot ta' fiduċja fil-politika tal-Partit Nazzjonalista, fil-politika onesta tal-Partit Nazzjonalista, fil-politika li trid turi dan il-pajjiż għandu futur qudiemu. U allura huwa importanti li kulħadd jgħin biex inkunu nistgħu nkomplu bil-politika tagħna li turi li dan il-pajjiż għandu futur. U l-Partit Nazzjonalista huwa dak il-futur. Li ċemplu, insomma, in-nies naħseb imdorin, iċemplu, veru kellhom okkażjonijiet oħrajn fejn jiċemplu biex jgħinu kull min għamel ġabra hija tal-skop u aħna għandna skop ieħor, jiġifieri l-iskop li nkunu gvern alternattiv ukoll. Din se tkun l-ewwel maratona ġbir ta' fondi għal kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg. Il-maraton li se tixxandar live fuq Net Television u Net FM tibda fl-4 ta' wara nofsinhar u tiġi fit-tmiema fil-11 ta' filgħaxija.